Gianni Aġus kien qal lill-pulizija li spara żewġ tiri li weġġaw żewġ uffiċjali għax beda jippanikja u rrid ibeżżhom. Kienu dawn id-dettalji li ħarġu fl-ewwel jum ta' kompilazzjoni fil-konfront tal-anzjan ta' 74 sena li jinsab mixli li fl-24 ta' Lulju prova joqtol lis-surġent Johan Vella u lill-kuntistabli Omar Sharif waqt sparatura fi proprjetà f'Taġorni. Aġus qed jiġħad dawn l-akkużi. Fil-qorti ħareġ kif meta l-pulizija waslu fir-residenza tiegħu u tela fuq il-bejt bl-arma tan-nar u staħba taħt tinda. U ammetta li spara l-ewwel tir li laqat lill-kuntistabli Sharif fil-waqt li sostna li jurid biss li jbeżza lill-uffiċjali. Mistoqsija għalfejn ma sparax fl-ajru, l-anzjan baqa' jisħaq li kien ippanikjat u li ma rrealizzax li kien laqat uffiċjal tal-pulizija. John Aġus magħruf aħjar bħala Johnny tal-Għalqa ammetta wkoll li spara t-tieni tir mit-tieqa tal-kċina fejn reġa' sostna li kien ippanikjat u ma kienx jaf li kien weġġa' pulizija ieħor. Aġus qal lill-investigaturi li l-pulizija kienu se jsawtuh u rrimarka li ma ried lil ħadd jidħol fil-proprjetà tiegħu. Madankollu l-ispettur xedt li Aġus kien qal lill-pulizija li ma beżax li l-uffiċjali setgħu jisparaw fuqu. Iżda kien qed jibża li l-pulizija kienu qed jaqbżu għal ħaddiema tal-kostruzzjoni involuti f'kunflitt twil relatat mal-proprjetà. Il-qorti semet ukoll li Aġus wara iddeċida li jinnegozja mal-pulizija u jissottometti ruħu għalihom. Aktar kmieni fis-seduta ħareġ kif Aġus spara biss żewġ tiri u li t-tnejn laqtu uffiċjali tal-pulizija. U t-tieni balla laqtet tarka tal-uffiċjali qabel laqtet lis-surġent Vella u vettura tal-pulizija li kienet fil-qrib. L-ispettur qal li s-surġent Vella sofra ġrieħi serji f'wiċċu fosthom ħsara konsiderevoli f'għajnejh il-leminija. Intant il-qorti semet kif l-investigaturi irkupraw l-arma tan-nar użata fl-isparatura flimkien ma' diversi armi oħrajn li kienu liċenzjati, ammont ta' munizzjon u somma kbira ta' flus kontanti mill-proprjetà. L-avukati Franco De Bono, Herman Mula u Silvan Pulis qed jidhru parte ċivili għas-surġent Johan Vella fil-waqt li l-avukat Anteja Zamit u Paul Camilleri qed jidhru għall-kuntistabli Omar Sharif.